Bliet u r-residenti Maltin u Għawċin se jiġu mħaddra f'inizjattiva mill-Ministeru għall-Ambjent bl-iskop li tejjeb l-ambjent f'żoni urbani. L-ewwel fażi tal-proġett se ssir ma' numru ta' kunsilli lokali li se jingħataw fondi mill-Ministeru biex jimplementaw numru ta' proġetti ta' tħaddir ta' pajjiżna. Il-Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aaron Farrugia qal li wasal iż-żmien li jitjieb l-ambjent fil-komunità. Dawn huma żoni li għandhom fihom ħafna bini u ħafna żvilupp. L-għan huwa allura li ammont ta' kunsilli lokali jibbenefikaw minn dan l-investiment fis-siġar u arbuxelli se jitħawlu fi żmien li ġej bl-għan ħari illi mhux biss inħaddru u nsepu dawn l-areas imma wkoll illi l-poplu Malti jgħix kwalità ta' ħajja aħjar. L-ispeċi ta' xtieli li se jkunu qed jintużaw huma b'rispett ma' linji gwida maħruġa mill-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent huma xierqa għas-siti proposti. Il-kunsilli li se jibbenefikaw huma l-qala, Taslima, il-Gudja, Ħażebbuġ u l-Ħamrun. Is-Sindku Ħamrunis u Kunsillier Slimis esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal dan. Qegħdin nagħmlu xi ħaġa flimkien kemm mal-istudenti kif ukoll mar-residenti u dawk li ġew l-Ħamrun fejn ħajkun qegħdin nagħmlu xi ħaġa flimkien. Fil-fatt dan il-proġett jinkludu wkoll fih żewġ open classrooms fejn ukoll anke l-istudenti filgħodu jkunu jistgħu jagħmlu xi lezzjonijiet hemmhekk u anke residenti fl-għaxija fejn jkunu jistgħu jagħmlu xi tip ta' sports. Aħna l-proġett tagħna huwa għal tħawil ta' siġar fiż-żona tax-xatt. Għażilna 3 speċi ta' siġar li huma siġar li jagħmlu fjuri fi żminijiet differenti tas-sena. Dawn huma is-siġra ta' Ġuda, is-siġra tal-Lows u s-siġra eżotika li jisimha sejba spezzjoża. Apparti li jsebħu, is-siġar u l-arbuxelli se jkunu ta' benefiċċju għall-komunità bil-purifikazzjoni tal-arja tal-madwar. Fl-istess waqt dawn is-siġar se jkunu bejt tal-lasafar u l-insetti. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq għan permezz ta' One Play.